Il-Partit Nazzjonalista ħassar l-attività politika prinċipali li kellu ppjanata llum f'Santa Luċija minħabba l-protesta li ser torganizza l-Aqda Repubblika fil-Belt. Sorsi li tkellmu ma' News qalu li wara li Bernard Grech għamel protesta tnejn immontata mill-ogħla esponenti tal-establishment u nies li jkunu fl-attivitajiet ta' Repubblika jappoġġjaw lil kap Nazzjonalista fl-istess protesta, issa kien imiss li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tagħmel l-istess favur lill-Aqda tal-establishment. L-għada tal-protesta ta' Grech, Robert Aquilina u id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina ħabbar il-protesta ta' Repubblika u l-istess sorsi li tkellmu magħna għaluna li minnu fih bdew id-diskussjonijiet biex il-Partit Nazzjonalista jappoġġja din il-protesta u dan jagħmlu wkoll billi ma jħallix attivitajiet tiegħu jaħbtu ma' oħrajn. Is-sorsi komplew li deputati bħal Carol Aquilina, Beppe Fenekadami u Mark Kent Nisamut kienu l-kapurjuni li marru għand Grech jortnawlu biex iħassar l-attività ppjanata f'Santa Luċija fis-6:30 ta' filgħaxija l-istess ħin li ta' Repubblika sejħu l-protesta. Jidher li Bernard Grech ċeda mill-ewwel għalkemm iddejja għal fatt li l-Partit Nazzjonalista kien diġà beda jirreklama l-attività ta' Santa Luċija li kellha tiġi mħassra fuq ordni ta' Repubblika. Din l-attività ġiet imħassra baxx fejn tneħħa kollox biex jitat tal-fatt li tal-Partit Nazzjonalista ħassru attività fuq ordni tal-Aqda Repubblika. Il-kompromess kien li almenu Bernard Grech jista' jmur sal-imġar biex jagħmel indirizz qasir f'attività qabel il-protesta, imbagħad irid imur il-Belt jagħti l-appoġġ lil ta' Repubblika li fuq quddiem-nett hemm Robert Aquilina, Jason Azzopardi u Manuel Delia. Din mhux l-ewwel darba li ta' Repubblika ordnaw x'għandu jagħmel Bernard Grech li tpoġġa kap min nies li jmilitaw propju f'Repubblika bħal Jason Azzopardi biex jobdi l-istruzzjonijiet.